Madwar 4,000 infermier, kemm dawk li jaħdmu fil-kura tas-saħħa u dawk li jaħdmu fid-djar tal-anzjani, bħalissa jelbsu flokkijiet suwed bħala sinjal ta' luttu wara li l-Union tagħhom l-MUMN tresqet il-qorti fuq direttivi biex jindirizzaw in-nuqqas kbir ta' persuni u infermieri li jaħdmu f'dan is-settur. F'kumenti li ta' l-Net News il-President tal-MUMN Paul Patch tqar li huma minflok sabu lajnuna mill-Ministeru tas-Saħħa biex jindirizza in-nuqqas ta' infermieri ħadu daqqa ta' ħarta b'kawża fil-qorti. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Finn ħajtella in-nurses il-qorti, ħajtella l-MUMN il-qorti, infatti huwa l-uniku Ministru tas-Saħħa fl-Ewropa li ħajtella n-nurses il-qorti għax ipprotestajna inħabba nuqqas ta' staff. Hija ta' mistija u ta' kondannabbli li għax twassal messaġġ li huwa veritier u jaf iktar minn qatt qabel tipprova trażżar il-ħar l-Union bil-qorti. Sfortunatament jistaħbew wara l-qorti milli jindirizzaw il-problema. Kontatt mal-Ministru ma jeżistix, tantu hekk anke fejn jidħol u għandna bżonn għajnuna fuq is-sectoral agreement fin-negozjati saħansitra law u saħansitra laqqas il-permsek ma jdirtlu fih. Ġifieri tinduna li fl-iktar affarijiet importanti bħal sectoral agreement mhux talli l-Ministru ma jidħolx fih, laqqas il-permsek. Ġifieri isu l-problema ta' nuqqas ta' nurses hija tal-MUMN, mhijiex tal-Ministru. Il-Ministru kiesaħ bieret u iżomm minna l-bozz biex ma tmurx ngħidu lit-tort tiegħu. Il-qorti il-ġimgħa li għaddiet imblokkat provizorjament lill-Union tal-Infermiera milli tkompli bl-azzjoni industrijali fis-servizz tas-saħħa kollu wara li laqat applikazzjoni għal mandat ta' inibizzjoni ippreżentata mill-awtoritajiet tas-saħħa. L-imħallef Ian Spiteri Bailey laqat talba l-mandat ta' inibizzjoni imresqa mill-Ministeru tas-Saħħa u ordna lill-Union biex twaqqaf l-azzjoni tagħha sakemm jinstema' l-każ fis-27 ta' Ġunju li ġej. Il-Union issospendiet l-azzjoni iżda qalet l-infermieri biex jilbsu l-iswed minflok l-uniformi biex jibku il-professjoni tagħhom u bħala sinjal ta' protesta għan nuqqas ta' azzjoni mill-awtoritajiet. U bħala protesta qed nagħmlu flok l-iswed u protesta simbolika tal-atteġġament tal-Ministru u tal-Gvern li l-professjoni tal-infermieri li flok qed jindirizzaw il-problemi qed jippruvaw iżażnu il-leħen tal-MUMN billi itellaw l-qorti. James Aronello, Net News.